Id-deputat tal-Blue Heroes Jason Azzopardi li għadu jiddetta l-aġenda fil-partit ta' Bernard Grech kien ħa bħala sfida l-libell li kien fetaħlu is-segretarju tal-Kabinet Ryan Spanjol. Madankollu l-proċeduri ta' dan il-libell twaqfu ħesrem wara li fil-qorti l-avukat tal-Aqda Repubblika ammetta li l-akkużi serji li fajjar fil-konfront ta' Spanjol ma kienu xejn argid baħoxna. Minkejja dan dakinhar li Azzopardi implika l-Ispanjol li kien involut fi skandlu dwar il-permessi ta' residenza fl-Aġenzija Identità u s-segretarju tal-Kabinet fetaħlu libell biex inadda fismu minn akkużi li ċaħat bl-aktar mod kategoriku, Azzopardi rritalja billi ħaxxen iżjed il-gidba tiegħu. Fil-fattu kien saħansitra ħareġ fuq il-mezzi soċjali jisfida l-Ispanjol bil-kliem bravu, prosit, merħba biex imbagħad qallu għadek kemm ftaħt kaxxa tal-Pandora niltaqgħu. F'kummenti oħrajn l-eks deputat nazzjonalista wkoll għajjar l-Ispanjol bħala maħmuġ u aġġettivi oħrajn sakemm spiċċa jammetti li kien gideb mill-bidu sal-aħħar u anke talab skuża għal dak li skontu kien żball ġenwini. Għajra din l-apoloġija li ma pubblikaħiex u kellu jkun wanjus li jagħmel dan Azzopardi kompla daqs li kieku ma ġara xejn. Fil-fatt wara li ħarġet din l-aħbar Azzopardi der fuq żewġ programmi fl-istess jum, wieħed fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista u ieħor fuq il-mezzi soċjali tal-Aqda Repubblika li jirrappreżenta. F'dan tal-aħħar, Azzopardi kien jgħid f'diskussjoni ma' esponenti oħrajn tal-establishment nazzjonalista, fosthom l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u l-eks Chief of Staff ta' Ostingat Manuel Delija. U kien ukoll mistieden waqt il-programm NetLife fiż-żewġ okkażjonijiet u kompla jiddetta l-manuvri li għandu jieħu l-Partit Nazzjonalista fuq l-inkjesti bħal dawk l-instiga hu stess, iżda kien ma reaġixxa fuq il-gidba tiegħu żvelata ftit sigħat biss qabel. Il-ħakma li Jason Azzopardi għandu fuq il-Partit Nazzjonalista jikkonferma l-kap nazzjonalista Bernard Grech innifsu. Fil-fatt bl-akkużi fil-konfront ta' segretarju tal-Kabinet Ryan Spanjol pendenti f'Settembru li għadda, Grech kien ikkonferma li għadu jżomm kuntatt regolari ma' Azzopardi. Meta kienet l-aħħar darba li tkellem ma' Jason Azzopardi? Li tkellimt bil-fom naħseb xi darba kont sejjer il-qorti għal-kawża tal-400 miljun u rajtu sellimtlu kellimtu kien dieħel jew ħireġ. Però bil-messaġġi naħseb il-ġimgħa l-oħra. Minn barra hekk, Grech kompla jgħidlek dwar dak li ftit aktar minn 4 snin ilu poġġ fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista. Jien naħseb li huwa riżors għall-pajjiż, Jason Azzopardi kien deputat, kien Ministru tal-Gvern Nazzjonalista wkoll. Kien riżorsa u asset għal-pajjiż u għal-partit u naħseb li għadu riżorsa għal-pajjiż.